Missier kollha huma bil-wifqa u jekk inti m'intix qiegħed hawnhekk xorta tista' tirċievi din it-talba. In-nisa tagħkom, your wives, your fiancés, your friends, your families, dawk li madwarhom, poġġi jdejkom fuqhom ħadd itolbu miegħi għalihom. Kulħadd jaqbel miegħi ħanitolbu għal dawn il-missirijiet. Missier Qaddis, nirringrazzjawk tad-don tal-Missier. Mulej Qaddis, fi żminijiet b'mod speċjali li aħna qegħdin ngħixu. Birek il-missirijiet kollha. Birek il-missirijiet tagħna mulej sew, speċjalment dawk li għadhom ħajjin fuq din l-art u li jagħmlu sagrifiċċji biex iġibuna fid-dinja, speċjalment biex irabbuna, jitimawna, jedukawna u għat-trobbija tajba jew mhux daqshekk tajba kif kienet x'inhi, mulej għat-trobbija li huma ipprovdulna il-fatt ukoll li kontribwixxew għall-eżistenza tagħna. Illum nitolbuk Abba Missier berikom, birek il-missirijiet kollha li qed isegwu dan il-messaġġ. Itfa' barka speċjali minħabba li bosta mulej għadhom qed iġorru weġġat feriti fil-qalb tagħhom li ma sabux il-fejqan għalih. Abba Missier, erfa' kull toqla, kull weġġa ta' daw il-missirijiet. Imlihom bil-għomor, bis-saħħa u bis-sapport ta' dawk madwarhom mulej. Abba Missier, itfa' spiritu ta' grazzja speċjali fuq il-missirijiet kollha. Mod speċjali l dawk li rabbew l-ulidhom, ħadmu biex iżommu familja soda, biex irabbu l-ulidhom ukoll speċjalment dawk fil-biża tal-mulej. U għatihom l-omor twil biex igawdu l-ulidhom u l-uliet ulidhom. Għatihom amor twil u saħħa mulej. Fejn qasna bħala missirijiet aħfrilna. Fejn naqsu l-missirijiet aħfrilhom. U fej jaqgħu mulej. Fej għad hemm weġġat li ħadd ma jista' ifejqilhom ħlifint Missier Qaddis. Nitolbu dan għall-glorja tiegħek mulej. Fissem l-Aziz ibnek Ġesu. Amen u amen. Halleluja. Grazie Ġesu. Amen. Ħammorru fil-ktieb ta' Tieni Slaten. Tieni Slaten. Xi ħaġa interessanti fil-Kristjaneżmu. Il-Kristjaneżmu hija l-unika jekk trid tissejħilha l-unika reliġjon, l-unika fidi li l-aderanti tiegħu, qed ngħidha kelma tajba tiżda dik, l-aderanti tiegħu jew l-aderenti tiegħu, jiġifieri dawk li jemmnu dawk ta' fidi, huma l-unika poplu fid-dinja li l-Alla jarfuh bħala Missier. Il-Buddisti l-Alla ma jarfuhx bħala Missier. Il-Induisti li l-Alla ma jarfuhx bħala Missier. Il-Musulmani ma jarfuhx l-Alla bħala Missier. L-unika poplu fid-dinja li jissejħu li talla fil-kontest kif nissejħu li talla jiena u inti huma l-Kristjani. Huma l-Kristjani. Il-Kristjaneżmu huwa familja. Huwa familja li beda mill-qalb tal-Missier. U hemm barkiet speċjali għall-uliet. Però illum xaqt nitkellem fuq il-barka doppja tal-Missier. Bil-Ingliż, the double blessing of the Father. Not just one blessing, the double blessing. Il-barka doppja. Morru fit-Tieni Slaten f'passaġġ li ħafna minna, forsi tkellim daqsxejn fuq l-Italja l-ġimgħa l-oħra, ħafna minna ma nirrealizzawx kif hija konnessa mal-Missier. Fit-Tieni Slaten kapitlu
1 u kapitlu 2. Imma ħanejdilkom xi punti l-ewwel. Dak li ħanejdulu il-barka doppja, the double blessing. Il-barka doppja fil-Bibja, fit-Testament il-Qadim u l-ġdid, però iktar speċjali tissemma ħafna fit-Testament il-Qadim. Issa ngħidilkom għaliex, għaliex ovvjament il-kunċett beda minn hemm u kienu jemnu ħafna fil-barka doppja dak li jgħidulu the double blessing. Il-barka doppja ma kienx għal kulħadd. Fit-Testament il-Qadim ma kienx għal kulħadd. Il-barka doppja kienet marbuta għall-ewwel mal-ewwel wilt. The double blessing kienet marbuta mal-ewwel wilt. Speċjalment mal-ewwel wilt maskil. Mal-ewwel tifel. Issa ngħidilkom iktar tard kif it-Testament il-ġdid l-affarijiet daqsxejn itbidlu. Però il-benefiċċji ma tbidlux. Il-barka doppja, ħanejdilkom xi tfisser l-ewwel net il-barka doppja di double blessing. X'kienu l-benefiċċji tal-barka doppja? L-ewwel net, bħalma qedtilkom, the double blessing kien joħodha l-ewwel wild maskili li jidħol fil-familja. Fil-liġi biblika l-ikbar wild kien intitolat għal barka doppja wirt, ġifieri fil-wirt kien jieħu kollox doppju. Skont il-ktib ta' Deuteronomju, skont Deuteronomju 21, vers 17, il-Missier kien jaraf li l-ewwel wilt fit-Testament il-Qadim kien intitolat għal porzjon doppju ta' kull ma kellu. Kellu porzjon doppju għal kull ma kellu. Mela jekk jiena pereżempju missier u għandi l-ewwel wild taħt it-Testament il-Qadim, l-ewwel wild jekk jiena pereżempju għandi 10 suits, irrid naqsamhom mhux bejn tnejn, bejn tlieta. Bejn tlieta. Jiġifieri bejn tlieta, il-matematika ħadkun qara diffiċli hawnhekk għalija. Mela, times 3, għajn għamluhom 12, ħana ħseb taħdem aħjar 12. Mhux vera, times 3. 4 3 are 12. Mela, taqsamhom kienu jgħidu bejn tlieta, 4, 4 u 4. Imma peress li żewġ ulied, wieħed jieħu 4 u l-ieħor jieħu 8. Dik kienet il-wirt doppju, kollox jieħu doppju. Jekk inti għandek 5 tidjar, jew kont taqsamhom 2.5, wieħed jieħu 2.5, le, wieħed jieħu kemm jieħu? Qed nidħol fil-problema, qed impoġġi li nnifsi fin-nasba tal-matematika. Ħa nispiċċa niżgarra għax fin-numru. Għamilhom 6. Mela wieħed jieħu 2 u l-ieħor jieħu 4. Thank you tajnuni, thank you Jesus. Jiena kważi qatt ma ddejt mill-mezz f'ħajti. Taf dawnix bin-numri. Anyway, imma dik tfisser doppju, kollox jieħu doppju. Jekk inti nkellek ħafna deb, kollox jieħu doppju. Però kien hemm ukoll responsabilitajiet marbuta mal-ewwel wirt, mal-ewwel raġel, sewwa. Pereżempju, ir-responsabilità hija mhux li id-doppju li jirċievi kien biss biex jiġma' u jkollu kollezzjoni u qalbi għalih biss, imma wkoll
kellu juhu fuqu, kellu jġor il-patrimonju, kellu jġor il-patrimonju kollu tal-familja dak l-ewwel wild, l-isem tal-familja, kellu juhu ħsieb il-ħutu kollu, ok? U kellu responsabiltajiet ħafna iktar ukoll minn ħutu l-oħra. Smajta di? Għax di minn ftit ieħor ħatara fejn tapplika għalik. Il-finanzi, ir-responsabiltajiet tal-finanzi, per eżempju, jekk missieru jgħaddi għal ħajja l-oħra, kellu jieħu ħsieb għall-ommu issa l-ewwel wild. Jekk kellu xi aħwa mhux miż-żewġa, kellu jieħu ħsiebhom L-ewwel wild li kellu il-barka doppja bħala wirt, kellu jkun ukoll dak li jkun il-leader spiritwali fil-familja. Kien ikun is-saċerdot ta' dik il-familja li jmexxi lill-familja, issa di tagħmel ħafna sabiħ meta tbidda tara l-paralleliżmu fit-Testament Ġdid. Għaliex l-ewwel wild irid ikun dak li jrid imexxi l-familja fil-qima lejn Alla. Biex iġib il-familja, l-komplement tal-familja f'allenjament mal-patt ta' Alla. Id-dmirijiet tiegħu kellu jkun li jrid jieħu ħsieb ukoll jipprovdi għal-festi. Jipprovdi għal-festi li kien jikmandhom Alla biex jagħmlu. Jieħu ħsieb id-djar u jieħu ħsieb li l-familja tiegħu ma jonqosha xejn. Issa ħanaraw xi ħaġa fit-tieni Islaten kapitlu 2. Tieni Islaten. Skont it-tieni Islaten 2 naraw ukoll li l-barka doppja, the double blessing, the double portion, il-porzjon doppju, li kien jiġi moti lill-ewwel wild, first born, kien iġorru kol fuqu l-awtorità li Alla taħ. L-awtorità li Alla taħ. Iġor l-awtorità li Alla taħ biex iġor għal komplement tal-familja tiegħu, tan-nazzjon tiegħu, tal-tribu tiegħu. Ħamorru fit-tieni Islaten. Ħanaraw xi ħaġa sabiħ. Kemm minnkom ġieli tlabtu lil Alla, give me a double portion. Kunu onesti. Olli dik. Tlieta biss talbu jew erba' jew tlieta biss onesti. Kemm minnkom ġieli inti tlabt lil Alla, give me the double portion. Lift up your hand. Okay. Thank you for your honesty. L-oħrajn, għad ma tlabtu għad-double portion. Kemm minnkom qatt ma tlabtu l-Alla għad-double portion? Kemm minnkom ma kontux tafu li teżisti d-double portion? Ma ħsibx ħad itlab ħaġa ma tafx bija. Millum il-qudiem, dak kollu intom tlabtu għad-double portion, dak kollu li ma tlabtux għad-double portion, kollha ħad irċivu d-double portion. Amen. Alleluja. Dan kollu għandu x'jaqsam mal-missier għax din tissejjaħ the double blessing of the Father. Il-barka doppja tal-missier. Halleluja. Jina waħda bħalma s-satafu mintom, dok kolla jintom parti minn il-familja. U għet mis-suġġetti li kontinwament jispikka fil-preachings tijaj, da mux issa, mux dal-axħar sena, 20 sena kemmin nipritka pastor. Ija id-dizin divin li għallandu.
x'nemmen li Alla għandu d-disinn divin. Mhux konfuż, huwa kontra kull forma ta' konfużjoni. U f'kollox nibda nara id-disinn divin tal-Alla. Kollox. Amen? Tieni Slaten, kapitlu 2. Vers 1. Mela hawnhekk fl-ewwel wieħed għandna lill-Elija li kien l-iktar profeta powerful nistgħu ngħidu parallel ma' Mosè nistgħu ngħidu wkoll. Imma naħseb l-iktar wieħed li jispikka għax Eliżew ukoll. Infatti Eliżew ma rridx niġri. Mela Elija nafuh bħala the prophet of power. Però ħafna jinsew li kien hemm xi ħadd warajh li kellu di double power. Kull ma kellu Elija, Eliżew kellu doppju. Ħafna minn nies, inkluż jien, meta naħsbu f'profeta qawwi ta' qawwa, ħafna naħsbu f'Elija. All right, m'intix ta' meġa ħażin, u hekk hu għax huwa powerful ħafna. U apparti li aħna naraw ħafna profeti fit-Testament il-Qadim, ħafna mill-profeti jisimgħu sewwa din interessanti. Ma jfissirx għax inti profeta bil-fors topera f'ċertu qawwa. Issa, il-Kristjani kollha suppost joperaw f'ċertu qawwa, u hemm ukoll raġuni għaliex. Imma mhux kulħadd għandu l-istess dilka. Għaliex inti jista' pereżempju ħantikom eżempju. Mela inti jista' jkollok dak li jgħidulu, nħobb ngħidha jien, hemm dak li jgħidulu power encounter and truth encounter. Kemm hawn għandhom tifhmu x'inhi d-differenza. Truth encounter and power encounter. Jiġifieri inkontru meta inti xi ħadd, pereżempju aħna xi kultant, ġieli rajna nies li pereżempju jaqgħu taħt il-qawwa tal-Alla u jibdew jinħelsu mix-xitan għax letteralment il-qawwa tal-Alla tinżel fuqhom. Però mbagħad rajt nies li jinħelsu mhux għax kellhom inkontru ma' qawwa, imma kellhom inkontru ma' verità. U l-verità ħelsithom. Di l-ġimgħa l-oħra rajta ċara. Mela meta aħna morna Pulja sena ilu, rajna nies jinħelsu tgħid kemm joqomsu jimmanifestaw. Il-ġimgħa l-oħra rajt qawwa differenti. Il-ġimgħa l-oħra rajt u batuli tnejn minn nies testimonjanzi. Qawwa ta' nkontru ma' verità. Għaliex ġew bosta nies ġodda għal-meetings li kellna ġewwa l-Pulja l-ġimgħa l-oħra u kelli kelma, mhux bħal speċi bħal meta ġieli inti tara l-qawwa tal-Alla u jibda jitrieċ ħaġa, mhux hekk. Kelli kelma profetika għal nies li permessa dik il-kelma profetika lil mulejtani għalihom speċifikament. Il-ġimgħa għaluli, pereżempju wieħed raġel, il-mara tiegħu bagħtet testimonjanza, ir-raġel tiegħi qatt ma fittex il-mulej, dejjem kellu rasu jibsa, ma jridx jaf bil-Knisja, ma jridx jaf bil-mulej, u ġie l-meeting tagħkom. U inti tajtu kelma profetika u il-kelma tant missitu lilu li l-lum il-ġurnata taħajtu l-mulej u jrid jerġa' jkompli jiġi l-Knisja. Dan kellu truth encounter. Mhux xorta qawwa, imma qawwa differenti, ta' manifestazzjoni differenti. Truth encounter. Infatti kelli żewġ testimonjanzi fuq hekk biss. Mela, tieni Slaten 2, ħana rġgħetilkom għar-raba darba, skużawni. Mela, aħna għandna l-Elija u l-Eliżew. Elija kien profeta kbir u fi ktieb kapitlu 1 għandek bosta disċipli ta' Elija. Elija, għajn immaġinaw Pawlu, illum. Pawlu l-Apostlu kellu ħafna disċipli. Anzi Pawlu jsejħilhom ukoll ulied. Għax nafu li Pawlu kien jopera bħala missier spiritwali. Ma kellu wkoll ħafna ulied spiritwali. Però interessanti,
mhux kollha baqgħu fidili jimxu mal-mulej jew inkella jimxu ma' Pawlu. Elija, kapitlu 1 tal-ewwel Tinislatin, kellu skola tal-profeti. Kontu tafu li kien hemm skola tal-profeti? Illum il-ġurnata hawn Kristjani li jgħidu hawn skola tal-profeti. M'għandix problema fuqha imma noqgħod attent. Għaliex fit-Testament ġdid ma nafx l-iskola tal-profeti, nara profeti, imma aħjar skola tal-Bibbja u titgħallem fuq kollox billi tagħmel ġast fuq profeti biss. Mhux kulħadd huwa profeta. Mhux kulħadd huwa msaħbi jkun profeta jew jopera fil-profetiku. Qed tifhmu? Qed tifhmu? Il-kunċett anyway. Ma fit-Testament il-qadim ma kien hemmx apostlu, ma kien hemmx rajja, kien hemm is-saċerdot, ir-re u l-profeta. Anyway, dak huwa interessanti, temma interessanti. Ġara li meta kien il-mulej sajtella s-sema lil Elija ġorrifnu, Elija kien telaq ma' Elisew minn Gilgal. U Elija qal lil Elisew waqgħu għax il-mulej batni sa Betel. Imma Elisew wieġbu daqskemm hu ħaj il-mulej u daqskemm inti ħaj, ma nħallikx, mhux ħanabbandonak, mhux ħanitilqek, ħaneqma' ikkakmat miegħek. U ninżlu it-tnejn Betel. U wlied il-profeti li kienu f'Betel ħarġu jilqgħu lil Elisew u qalulu, taf inti li llum il-mulej se jieħu lil sidek bin miegħek u qalulhom naf jien ukoll. Oqgħodu bi kwietkom, jiġifieri U Elija qal lu Elisew, oqgħod nitolbok għax il-mulej bagħtni Ġeriko. U wieġbu daqskemm hu ħaj il-mulej daqskemm int ħaj int ma nħallikx. U marru Ġeriko. Baqa viċin Elija. Baqa miegħu. Sa daw interessanti għax daw il-profeti kollha l-iskola tal-profeta kollha setgħu baqgħu miegħu. Kollha setgħu baqgħu miegħu, imma wieħed baqa' miegħu. Bħalma qal Pawlu lil Timotju, qal kollha telquni u abbandonawni, Timotju biss baqa' miegħi. U marru Ġeriko u wliet il-profeti li kienu f'Ġeriko ħarġu l-qawli l-Elisew qalulu, taf int li llum il-mulej se joħdok lil sidek minn miegħek u weġġibhom naf jien ukoll dejaqtuni tgħiduli, tiġa naf. U vers 6. U għalli għallu oqtaw nitolbok għax il-mulej batni lejn il-Ġordan u wieġbu daqskemm hu ħaj il-mulej minix ħanħallik minn taħt għajnejja. U telqu 2. U 50 wieħed minn uliet il-profeti telqu magħhom u għadu ftit il-bogħod minn qudiemhom u huma 2 waqfu ħdejn il-Ġordan. Elija u Elisew. U Elija qabad il-mantar tiegħu kebbu u ħabtu mal-ilma u dan inferaq lem u lawn u qasmu huma 2 fl-inxif. Dan għamel Elija għamel bħalma għamel Mosè. Qasam il-baħar. U ġara li huma jaqsmu, Elija qal l-Elisew, itlobni x'għandi nagħmellek qabel ma nittieħed minn ħdejk. U Elisew jieġeb, ħajkun hemm fija żewġ isma, ġifieri żewġ porzjoni tal-ispirtu tiegħek, a double portion of your spirit. U qallu, ħaġa ibsa tlabtni, ġili meta konna qraħħa di għax kemm darba qrajta, konna ngħid imma kif Elija li tant raqgħuha. Nħobb ngħidlek bċajta jien, ma vera. Elija beda l-Kentucky Fried Chicken. Min hemm beda l-KFC. Għax kif kien fuq il-montanja ta' Mount Carmel, kien hemm 800 u xi 50 profeta xi ħaġek ta' Baal u ta' Ixtarot. U da sejjaħ in-nhar u x'bihom. U minn hemmhekk bit il-KFC. Barbecue, għamilhom kollha barbecue. Sewa qasam il-baħar bħal Mosè. Kien bniedem tal-biża'. Kien bniedem tal-biża'. Għaliex
kellu qawwa kbira, u kien jopera f'qawwa kbira. U avolja kien hemm moment meta ġarax beża minn Jezebel, ma kien taqra l-kuntest, kien fi żmien li ma kienx fil-preżenza tal-mulej. Għax meta inti tgħix fil-preżenza tal-mulej, il-konfidenza tiegħek differenti ħafna. U qallu ħaġa li jibsa tlabtni, u jindu qalbi bdejn da kif jista' jkun qed jgħidu xi ħaġa jibsa, di xi ħaġa jibsa. Ħaqra ħafna affarijiet ibsin iktar minn hekk, di ħaġa jibsa. Tlabni ħaġa jibsa, il-fatt li titlobni l-porzjon doppju hija xi ħaġa jibsa. Jekk tarani nittieħed minn ħdejk, ikkun lek hekk, jekk le, mhux ħajkun lek. Issa għaliex kienet xi ħaġa jibsa? Number one, kienet xi ħaġa jibsa għaliex id-double portion kienet biss għal min huwa l-ewwel wild. Eliżew ma kienx l-ewwel wild. Kienet xi ħaġa jibsa għaliex hemm prinċipji fis-saltna li Elija għajaf ma setax jaqbiżhom. Però ħanejlek, jekk inti tinnota fil-Bibja, Alla ġieli, bħalma naraw per eżempju f'Mattew fejn għandu jkun 14 jekk m'inser żball. Tiftakru meta Pietru mexa fuq l-ilma? Lil min ta' min Pietru ra jimxi fuq l-ilma qabel? Apparti Ġesu. Belħad. Jiġifieri Ġesu permetta lil Pietru biex bħalma jgħidu bl-Ingliż to break barriers. Għaliex Alla għal xi ħaġa u Alla ma jistax imur kontra tagħha. Isirlek skont x'temmen int. Għal-fidi, għal-Alla, għal-fidi, għalhekk inti unut li jekk xi ħadd qed jitlob, Alla għalhekk jekk inti din temminha, issirlek. U Alla jaħdem mal-porzjon tal-fidi tiegħek. U lil Pietru ma kellux eżempju fuq min ħares, ma kellux skritturi x'jikklejmja. I'm gonna claim Matthew 29 verse 3. Ma setax jagħmel hekk għax ma kellux xi wediet li inti tista' titlob biex jibri fuq l-ilma. Imma l-fidi tiegħu broke a barrier u meta Alla jagħżel lil xi ħadd jew Alla jippermetti jew jkun hemm xi ħadd li Alla jqajjem and he breaks a barrier, isimgħu għadija ġin interessanti. When God uses you to break a barrier, you break a barrier for the generation after you, not just for you. The people following you will break through that barrier too. But you will be the first one to break it. Meta inti tkisser barrier, aħna dejjem hekk kamilna, aħna dejjem wasalna. U int bil-fidi tiegħek, bl-anointing li Alla jkollha puġ fuq, itik għandek l-abilità li Alla mhux ħajlek issa xbin qed temmen iżejjed, ikkalma naqra, right? You're believing me too much. Calm down. Alla mhux ħajlek hekk. Eliżew, il-fidi tiegħu, irnexxielu jikisser barrier li m'għandhom kien fil-Bibja li jista' jgħid din nista' nikklejmja, però kien jaf li anke kien hemm fejn fl-Iskrittura fejn Alla qabes l-ewwel wild u tal-barka tal-ewwel wild l-aħħar wild. Ma nafx hekk taqbda xi ħaġa lejla. Dik ma kienx skont il-liġi, ġifieri mhux prinċipju poġġi ħalla. Prinċipju li Alla jekk fit-testament il-qadima, x'issa fit-testament il-ġdid m'għandek bżonna di parti, issa ngħidilkom għaliex. Fit-testament li jekk inti qalbek tant kienet għal Alla
U inti tanto ġobtu li l-Alla jaffavorixejlek, okay. You want it so bad, you can have it. Għalhekk l-Iskrittura tgħidlek min ifittxu b'qalbek kollha, ħafna huma sodisfatti ġast jiġu l-Knisja. ħafna huma ġast sodisfatti jiġu darba l-Knisja, darba fix-xahar, jew jitolbu talba. Tifhem? Imma hemm nies li tant għandhom ġuħ għall-Alla u għandhom ikunu intom. Li they will break barriers. You're a barrier breaker generation. In Jesus' name. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord. Grazzi mulej. Ħankomplu. U ġara li huma sejrin jimxu jitkellmu f'daqqa waħda karru tan-nar, biżwimmel tan-nar firidhom minn xulxin. U għalija tala u sema tala s-sema fir-rifnu. Ara kintom skunu kapaċi illum taqdu il-jigsaw puzzle. Eliżew baqa jħares u jajjat. Eliżew ma għax ismintom, tarfa, xħat għamlu, ejja, għamlu xaħġa. Ejja, kristjani, għamlu xaħġa. L-Eliżew baqa jħares lej dak li seta jaddilu il-barka doppja. Issa ħannar taqbdu iġdi. Eliżew baqa jħares u jgħajjat. Profeta kbir! Yo, bro! Joe, ras. Zep. My friend. Isma, my friend. Xaħat tjaqbad ċaħġa? Xaħat tjaqbad ċaħġa? Xed nitkellmu l-lejla ħna? Fuq il-barka doppja. Mhux tal-bro. Mhux tal-brother. Mhux tal-ħabib. Mhux tal-profeta. Mhux tal-apostlu. Mhux tal-pastor. Il-barka doppja. Tal-Missier. Eliżew qal, Missier! Mela hekk da Missier. Eliżew x'jiġi? U l-barka doppja lil min tiġi? Lill-liben. Hemm ħafna parallelizmu. Il-Kristjani suppost kollha bintu iben vera fi Kristu, kollek minn barka oħra li inti tista' tirċivija biss meta taraf il-missier tas-sema u l-missier spirituali. Naf li għaw kristjani fuq dan rivelazzjoni għandhom zero. It-talmu fuqa ta' hija. Għax dak huwa prinċipju li jibda minn Ġenesi, mhux minn River of Love. Eliżew għallu, Missier, il-karru ta' Izrael u r-rikkib tiegħu u ma raħx iżjed u qabad fi ħwejġu u ċarrathom biċtejn. U jekk taqraw il-kumplament tal-passaġġ u l-kumplament tal-istorja,
dak kollu li jagħmel Elija, Eliżew għamlu doppju. Ħanidkom xi ħaġa tal-ġendi. Tiftakar Ġesu x'qal fi Ġwanni kapitlu 14, vers 12-13. L-opri li għamilt jien tagħmluhom iktar intom hu ħafna iktar minn li għamilt jien. Possibbli iktar minnu. When you are rightly connected and aligned. Fid-dinja għaliex kollox huwa parallel. Dak kollu li huwa naturali hemm il-parallel spiritwali. Ħanitkellmu ħansemmi lil dak l-Aziz. San Dominku. Mhux ħanejt xejn ta' barra minn hawn għaliex Alla birku, imma Dominik huwa adottat. Fin-natural. Actually anke fl-ispiritual adottat. Il-ommu u l-missier li adottawh tawh tkabbir, edukazzjoni, imħabba, u l-lum jiena il-mara tiegħu u t-tfal tiegħi morru għandhom biex naraw il-baby, għandhom baby ħelu, Precious u l-mara tiegħu. Illum igawdu mill-wirt ta' ommhom u missiera. Ma baqgħux orfni. Meta twildu, il-omm u l-missier naturali, meta twilet, abbandonaw, kien orfni. Imma Alla tagħhom u missier, grazzi mulej. Li adottawh, ħadu ħsibu, u llum dak kollu li huwa Dominik ġej bil-barka tal-omm u l-missier li adottawh. U minn dak li rajt, u minn dak li naf, nista' ngħidilkom, dar-raġel mara tiegħu u t-tifel tiegħu issa Noa huma imberkin, man. They are blessed. Amen. Halleluja. Dak fin-natural. Fl-ispiritwal. Dominik illum jissifer miegħi wkoll. Idoq ġo pajjiżi oħra. Ġirġenti, kellu l-onur jiġi mistieden, imur idoq crusade kbar. Għaliex? Għax dak kollu li huwa natural huwa parallel mal-ispiritwal. Jiena u inti din irridu nifhmuha. Jekk inti trid gawdi mill-porzjon doppju li Alla għandu għalik. Halleluja. Amen, aħwa. Are you okay, boys and girls? Issa. Fl-iskrittura, mollu fil-ktib ta' Kolossin, insomma, 2. Ġesu jissejjaħ l-ewwel wild, the firstborn, fil-kreazzjoni kollha. Ġesu jissejjaħ l-ewwel wild fil-kreazzjoni kollha. Biex l-iskrittura tgħidlek biex juħu l-ewwel post f'kollox u fuq kulħadd. Mela number 1, l-iktar imbierek fost il-kreazzjoni kollha u fuq il-kreazzjoni kollha. All right, u mhux kreazzjoni, huwa fuq il-kreazzjoni. U kien qabel il-kreazzjoni, imma l-kreazzjoni kollha ġiet minnu u ġismu, mhux l-ispirtu tiegħu, ġie kreat. Alla taħ ġisem. Lut 10:5. Alla taħ ġisem. Issa. Ġesu għall-iktar imbierek. U apparti li għandu l-barket kollha tad-dinja u tas-saltna u tas-sema u tal-art,
Però huwa mbierek biex jibierek il-kumplament tal-familja. Halleluja. Amen. Biex il-familja ma jonqoshom xejn. Amen. Halleluja. Grazzi mulej. Thank you, Lord. Fil-ktib ta' Eżodu kapitlu 4 vers 22 sa 23. Alla għal-Mose, ejt lil-Farawn, Izrael huwa l-ewwel wil tiegħi. Huwa ibni. U għalhekk jiena ngħidlek, ħalli lill-ibni jitlaq biex jaqdini. Imma jekk inti tirrifjuta li tħallih jitlaq, jien noqtollok l-ewwel ibn tiegħek. U x'nafu l-istorja? Alla ġġudika lill-Eġittu u qatlilhom l-ewwel wild tal-bniedem u tal-annimali kollha. Għaliex taħseb inti meta l-mulej jgħid fit-Testament il-Qadim u anke tottalina llum fi Kristu, jekk inti tmissli il-mimmi ta' għajnejja, tkun qed tmisslili. Jekk inti tmiss il-poplu tiegħi, tkun qed tmisslili. Għaliex fl-Atti tal-Apostli kapitlu 9 meta Sawlu kienet jippersekwita il-Knisja, dellu Kristu qallu għaliex qed tippersekwita lili. Amen. Ġesu jissejjaħ l-ewwel wild u kol jissejjaħ l-ewwel frott. Ara ġeja rivelazzjoni għal min irida. Ġesu għal l-ewwel fuq kollox. L-ewwel f'kollox. L-ewwel f'kull post. F'kull ħaġa, l-ewwel fil-kreazzjoni f'kollox. L-ewwel wieħed li qam mill-imwiet. Ġesu mhux biss qam mill-imwiet bħalma qam Lażru, Ġesu qam minn qiegħ l-infern. U mhux biss qam imma qam b'ġisem glorjus li qatt ma ħajerġa' jmut, Lażru kellu jerġa' jmut. Jekk Kristu wkoll sont il-ktib ta' Galatin u Romani huwa wkoll l-ewwel frott. Taf għaliex huwa l-ewwel frott? Fil-kunċett ludi, jekk inti l-ewwel, jekk Alla lilek għażlek biex tkun l-ewwel, inti magħżul biex tbierek il-kumplament ta' ġensek, biex tbierek jekk inti l-ewwel frott, tbierek il-kumplament tal-ħsad. Għalhekk fil-ktib tar-Romani kapitlu 11 jgħidlek li l-ewwel porzjon ibierek il-kumplament tal-porzjon. Għalhekk meta inti vera temmen daw il-prinċipji tas-saltna, tibda tifhem meta ġġib l-ewwel frott tiegħek ifisser issa l-kumplament tal-materjal tiegħek ukoll huwa mbierek. Meta Alla jgħidlek warrab l-ewwel frott tiegħi għalija, tfisser ħan ipproteġilek il-kumplament tal-frott. Għattif moħwa, grazzi Ġesu. Amen. Halleluja. F'Mattew kapitlu 1 vers 25 tgħidlek li Marija wildet l-ewwel iben tagħha. Issa għaw min jiena nemmen u ma tfixkilniex li nemmen li Marija kellha wlied oħra x'kieku. Number one ma għandux jgħidu kieku kienet tgħid weldet l-unika ibed tagħha. L-ewwel. Imma Ġesu aħna nafu li ma kienx ġej minn Ġuseppi, iż-żerrija kienet tal-Missier. Amen. Imma Marija bħala Marija mbierka, mara ludija mbierka, fl-Skrittura tgħid li kellu ħutu. U Ġuseppi mara fiex sakemm ma kellha l-ewwel wild.
U f'kunċett ludi, iktar ma kien ikollok iwlied, iktar tfisser li inti mbirka. Issa jekk ma tix temmen li kellix, ma tagħmilx differenza, tista' kellha tużżana u tista' ma kellha xejn. Xorta wara Ġesu tittimxi. Ma tagħmilx differenza, ġifieri jiena għal dan iskattolċi jgħidu, ma mhux vera, ma temmenix. Tista' tmur kontra l-kelma talla, fuq di m'intix ħadmu l-infern. Sewwa, ġifieri mhux ħajħu għalih ħalmu lej għax ma tħollx u torbot is-salvazzjoni tiegħek xejn. Ma jekk qiegħda fl-iskrittura u jekk inti toħodha minn kunċett ludi wkoll tifhem għaliex għandha kellha aktar. Mek ma tixtemmina, temminix, no worries. Jekk kellax waħda, jew kellha xemija, inti xorta wara Kristu tittimxi. Wara Ġesu Amen, wara Ġesu tittimxi. Alleluja. Grazzi mulej. Imma min jemmen l-iswed fuq l-abjad ma jistax jinnegaħu. Ma tistax tinnega di. Ma insomma. Halleluja. Gloria l-mulej. Issa ħanejdilkom kunċett sabiħ u ħanispiċċawa. Fil-ktib tal-Ġenesi kapitlu 48, naħseb aħjar ngħidilkom l-istorja. Billi noqogħdu naqraw kapitlu kollu, però mbagħad taqraw għax vera hemm kunċett sabiħ. Kienet l-użanza ludija li l-missier ibirek il-luliet. Sewwa, imma bħalma diġà smajna l-ewwel il-barka tal-ewwel wilt suppost kien joħodha l-ewwel wilt. Però mhux dejjem kien hemm eċċezzjonijiet. Abel u Kajin. Il-barka suppost kienet fuq Kajin, imma l-barka ħadha Abel. Meta għandek ukoll il-barka ta' Ġakob u Eżaw. Il-barka suppost ħadha min? Eżaw, imma ħadha Ġakob. U kemm hemm xnajdu di? Amen? Issa fit-Testament il-qadim fil-Ġenesi kapitlu 48, Ġakob qed ibirek it-tfal ta' Ġuseppi. Ġabhom qudiemu Ġuseppi lill-uliedu u Ġuseppi qabel ma jmut, skużani, Ġakob birek il-Ġuseppi u birek it-tfal ta' Ġuseppi li kienu ħajkomplu il-patrimonju. Però minflok poġġa suppost idejh il-lemenija rajtux. Il-lemenija fuq il-kbir poġġa idejh il-lemenija fuq iż-żgħir u l-oħra fuq il-kbir. U l-iskrittura tgħidlek li Ġuseppi qallu hu x'inti tagħmel? Qallu dak iż-żgħir, qallu inti suppost tfaħħol, qallu le naf x'jiena nagħmel. Qallu naf x'jiena nagħmel. Qallu għax dan ħajkun in-nazzjon kbir. Qallu daw kol ħajkun imbierek. Qallu ma dan ħajaqdel il-ieħor, jaqdel il-dak li il-barka tal-ewwel wild ħad tiġi fuqu. U meta tara l-iskrittura bħalma għamel Ġakob u Eżaw, ħafna drabi in-nies li għandhom tistennihom il-barka tal-Missier il-BOV ma japprezzawiex aħwa. Joħduha for granted u jitilfuha. U mhux għax Alla ma jħobbhomx, u mhux għax Alla ma jridux ibirikhom, imma l-ewwel il-barka tal-ewwel wild joħodha ħadd ieħor. Sa fit-Testament il-ġdid xi ħaġa sabiħa mens ġrat. Alla kien hemm jiena u inti u Ġesu. Alla poġġa jdejh il-lemenija mhux fuq Ġesu. Fuq is-salib. Poġġa jdejh il-lemenija fuq u fuqek. Għax il-lid tal-xellugija fil-Bibja ta' xi tfisser lid tal-ġudizzju.
Allora, meta suppost poġġa jdejh fuq l-ewwel wil tiegħu Ġesu, ġejt jien, ġejt int, poġġa jdejh fuq rasi u lid tal-ġudizzju fuq Ġesu. Biex Ġesu jieħu posti u postok. U biex il-barka tal-Missier doppja tiġi fuqek u fuqi. Fuq is-salib Ġesu għalla l-Missier bħalma għamel Ġakob. Ikkrossja idea. Biex fuqi u fuqek tiġi l-barka tal-Missier doppja. Ħanorikom skrittura u nifqu għaw. Fil-ktib tal-Lut kapitlu 12, morwen. Ħattu pieċi? Lut 12. Għaw minkom il-lejla, ħanidkom xaħġa li jina osservajt f'30 sena kristjanizmu, 21 sena xogħol pastorali. Illum inti moħħok għaw ħanejdlek. Jekk inti kellek problemi ma' missierek tal-art, ejd il-mulej fejjaqlek qalbek għal f'dik l-erja għadem il-feriti. Jekk ma kellekx relazzjoni tajba ma' missierek tal-art, xi missier tak iż-żerrija tiegħu, xi missier tak iż-żerrija tiegħu. Għalx kieku ma ġejx. Imma mhux kull min twieled kellu privileġġ li kellu relazzjoni tajba ma' missieru, għax hawn min ġie abbandonat minn missieru, hawn min ġie abbużat minn missieru, hawn min ġie totalment imwarrab. Jew hemm figura imma m'hemmx relazzjoni. Ħanejdilkom illum osservanza. Għal dawk li ilkom fil-mulej ħataraw wkoll. Ħafna nies li kellhom relazzjoni jew ma teżistix, jew relazzjoni ħażina ma' missierhom naturali, għandhom problema sal-lum ma' missierhom spiritwali tas-sema u missierhom spiritwali fil-fidi. U hemmhekk għandek bżonn il-fejqa. Xi ħaġa interessanti, meta Ġakob krossja jdejh, dak il-ħin għandna il-lolid Ġazape. Illum għax Alla l-Missier krossja jdejh biex jitfa' l-barka tal-ewwel wild fuqek, Alla tgħidlek qed nagħlqek miegħi biex inti tisma' qalbi u tfiq. Għaliex nista' ngħidilkom minn esperjenza, ħafna mill-weġġat, ħafna mill-problemi fi-żwiġijiet, fir-relazzjonijiet bejn aħwa. Il-problema hija something went wrong with the father factor. Something went wrong. Ħanitkellem ċar. Ħafna nies li jsiru omosessuali jew lesbjani bil-persentaġġ assolut għoli għandhom ir-relazzjoni ta' missierhom jew ma teżistix, jew abbandonati, jew miċħuda, jew neglected, jew ma jeżistix assolutament. Għaliex il-missier huwa dak li jistabilixxi fik identità ħelti. Sana. Tgħid li jiena kelli missieri u bil-fors kellek missier għax kieku ma ġejtx. Imma jista' jkun li missierek ma takx l-imħabba li kellek bżonn. Kemm il-darba smajt u ġieli pritkajta fil-Passat di xi nies nisa u sew irġiel jgħidu li missieri qatt ma qalli nħobbok. Missieri qatt ma faħħarni dejjem jikkritikani. Missieri jekk nitolbu biex għattana qaraħi miegħu dejjem jgħid li jiena busy. Dawk kollha feriti. Kollha feriti.
U ħajkollok challenge tikkonnektja ma' missierek tas-sema ma' missierek spirituali. U Alla jrid ifejjaq ilek dik. Alla jrid ifejjaq ilek. Permezz ta' Kristu Ġesu. X'meta inti titwiled minn ġdid, Alla tefa' fik l-Ispirtu li bih tista' sejjaħlu Abba. Alla jrid ifejjaq. U nwedek, jekk irnexxilek tfiq f'dik l-erja, ir-relazzjoni tiegħek ma' martek jew ma' żewġek jew ma' ulidek, jew mal-pastor tiegħek, ħadd irranġa 100%. Meta rajta din ix-xena li Ġakob krossja jdeh, ma fl-istess ħin waqt li qed jikrossja jdeh qed jannaqhom miegħu. Dak li għamel il-Missier. Irid janqek miegħu. Iridek li inti llum tisma' li int prezzjuż għali. Li Alla l-Missier iħobbok. Alla l-Missier tifejqek. Alla l-Missier jistabilixxi identità ħelti u sana fih. Thank you, Lord. Fil-Ktieb tal-Lut isimgħu għadija. Kapitlu 12. Thank you, Holy Spirit. Vers 23. Vers 23. 23. ħanada minn vers 22. Imma intom ersaqtu lejn mill-muntanja ta' Sion u lejn il-belt tal-ħaj li Ġerusalem tas-seba. Ersaqtu lejn eluf ta' anġli f'ġema ferriħa. Ersaqtu lejn il-ġema isimgħuha. Il-ġema ta' uliet ewlenin. Mux wild, ewleni, ulit. Għaxi kunti xadabdu għandhom, taqdabdu. Not just to the firstborn son, but to the firstborn sons. Now we are all firstborn. You don't need to pray for the double portion anymore. You already got it. Mandek xalfej titlob iktar għal-porzjoni doppja? Għax fi Kristu Ġesu tiġi rċevejta. Halleluja! Halleluja! Gloria għal-mulej! Vera, kemmu tal-ġen il-mulej? Kemmu tal-ġen? Ġesu ħal ġudizzju fuq biex inti ssir u tgawdi il-wirt kollu li kien lest għalih. Jiena u inti li kien ħaqna l-ġudizzju għalle. Poġġiħ fuq Ġesu. Biex jien u inti li kien ħaqna l-ġudizzju nieħdu l-wirt tal-ewwel wirt. Grazzi Ġesu. Halleluja. Illum li nista' ngħidilkom hemm ħafna x'nistgħu nitalmu. Però fejn għandek il-weġġat minħabba nuqqas ta' mħabba, attenzjoni, importanza li forsi ma rċevejtx ment il-missier tiegħek, jew anke għar minn hekk abbuż. Sfortunatament. Ħanilkom aħwa. Id-demonju jobot mibeda kbira ir-relazzjoni ta' iben bejn iben u bejn missier, jew bejn bint u missier. Jekk inti tinnota l-ewwel ma ġie jattakka d-demonju fid-dinja hija relazzjoni ta' bejn Adam u Eva ma' missier tas-sema. Ma nafx jekk kontux tafu.
Fil-ktib tal-Luqa, kapitlu 2 jew 3, Adam jissejjaħ ibn Alla. X'ġik isse? Ir-relazzjoni ta' bejn missier u ibn. U x'għamlu? Skjaf. Baqa' bin Alla, iva, ma beda jopera bħala skjaf. U għandek bosta Kristjani, u għam ħaktar xistaw ngħidu. Għalkemm huma uliet Alla, għax huma mwilda minn ġdid, però mhux qed joperaw bħala wild Alla, qed joperaw bħala skjavi minn flok uliet. Bħala orfni minn flok uliet. Illum, jekk inti titlob il-Alla jfejqlek dil-weġġa li hemm li forsi ħallitlek missierek tad-dinja. M'għandekx għalfejn tkompli ġor dik il-weġġa. Ħalli l-missier fejjaqlek dik il-weġġa, ħalli tkun tista' tidentifika b'mod tajjeb. Malla tas-sema tal-missier. Jekk Alla jrid, b'lejna Alla, kollok relazzjoni sana ma' missierek spiritwali fuq din l-art. Ħalli inti tgawdi, ħalli inti kollok u tgawdi u timmanifesta verament dak il-porzjon doppju li huwa l-wirt tal-uliet li huma l-ewwel ewlieni. Ejja mbaxxar isna. Mhix xi ħaġa mhux komuni sfortunatament, kemm il-darba nismagħha jgħidu li missieri qatt ma qal li nħobbni. Missieri qatt ma faħħarni, dejjem jikkritikani. Għalkemm ġieli qedtilkom qabel imma ħanidilkom biex infakkarkom għal dawk li intom ġodda u dak li forsi qatt ma smajtu. Ħanejlek aħwa. L-esperjenza għalmitni li l-bniedem biss jista' jagħti dak li għandu u dak li m'għandux ma jistax jagħti. Tiqafx hemm xorta tista' tikber u tirċievi u titgħallem. Però ħafna missierijiet ukoll għandhom bżonn fejqan. Għax ma rċevux l-imħabba ta' missier. Ma jafux tfisser tkun ma'naq maħbub. Kellhom jew missierhom abbandonaw jew mietilhom żgħar. Jew missierhom li abbużhom, jew ma tagħmilx kasom. Kemm hemm xtejt l-Iskrittura? Anke l-weġġat li llum inti ġġor ħalli l-mulej il-missier ifejqek għaliex? Għaliex il-weġġat tiegħek ħajspiċċaw jaddu fuq lidek. Tħallihomx jaddu fuq lidek. Ħalli l-mulej fejqek illum. Amen? Kulħadd iqum bil-wifqa. Jekk inti xi ħadd li għandek bżonn fejqan għaliex ma kellekx l-imħabba tal-missier li xtaqt. Ma kellekx l-imħabba tal-missier għaliex jew mietlek kont għadek żgħir jew żgħira, jew għax kont abbużat, abbandonat, riġettat. Jew illum inti dik il-persuna li forsi ksirta ma' missierek tad-dinja u llum il-mulej jridek li inti tumilja ruħek, tħalli l-imħabba tal-missier tas-sema timlilek qalbek u mura mill-affarijiet ma' missierek sew naturali tad-dinja. Mhux qed ngħidlek li jekk inti ġejt imweġġa tmur tgħidlu prosit. Però żomm di f'moħħok. Hemm ċans kbir u ħafna drabi jekk hu. Il-bniedem iweġġa lill-bniedem. Hurt people. Imma jiena u inti ma niskuża x'jiena u inti issa ġejna mogħtija b'abbundanza dabel il-porzjon doppju fi Kristu Ġesu. U ħafna drabi l-mulej mhux l-ewwel darba li juża lill-liben li ġie mfejjaq biex imur ifejjaq lill-missier li anke forsi ma taħx attenzjoni, ma reħx imħabba, x'ma kienx jaf. Ma kienx jaf. Aħna kollha kemm aħna ulied inħobb ngħidlek jien għal kull persuna
Imma if you heal the child inside, the man and the woman outside will appear. And many need to heal the child inside to be healed. Amen? Jekk dal-persuna hija inti, illum ħanejtlek ħanitolbok xi ħaġa minn għandek. Iġri hawnhekk il-qudiem ħanitolbu miegħek. Iġri hawn il-qudiem. Hallelujah. Give us a worship song, my brother, to the Lord. Iġri hawn qudiem għat-talb ħanitolbu miegħek, illum ħanitlob miegħek bħala missier. Missieri ma kienx perfett, però ringrazzja l-Alla. Missieri kien jaf ħabni. Nidindilkom xi ħaġa ħwa. Jiena tlajt familja abbastanza tajba, perfetta ma kienx. Però rajt imħabben għand missieri u għand ommi. Sakemm kont jien Kristjan, qatt minn missieri qalli I love you. Qatt. Kont jien l-ewwel darba bħala Kristjan il-missierijiet li nħobbu. Mbagħad ftit beda jidra missieri beda jidilna nħobbu. Ftit fi. L-istess ommi tħobbni immens u tħobbna kollha. Ma konniex imdarrin ngħidu I love you. Isimgħuni missierijiet u wlied. Morru għajdulhom illum illum u kull missierek da tħobbhom. Morru għajdulhom illum il-wliedkom li tħobbuhom mhux meta ma tarawhomx iktar. Mhux tgħid id-dinja kollha kemm tħobbhom u mbagħad lilhom qatt ma tgħidulhom darba. Mur għajdlu l-ibnek li tħobbu. Mur għajdlu l-missierek tħobbu. Għajdlu lill-Alla l-missier tas-sema li tħobbu. Xillum għalla l-missier tas-sema tgħid lilek jien nħobbok ibni, jien nħobbok binti. Amen? Halleluja. Kaw oħrajn li għandkom bżonn it-talb? Halleluja. Tkellem mal-mulej issa stess. Ħanilkom aħwa, ċertu traumi għandhom x'jaqsmu ma' din. ċertu weġġat. Kemm hawn nisa li qed ifittxu l-imħabba u qed isibuha f'post ħażin għax qatt ma kellhom imħabba tal-Missier. Number one ħanagħmelek, ħanibdak minn illum. Qed nassumi li kollha kemm inkom intom ta' Kristu l-lejla. Ma kawx għad preżenti li qatt ma kellek l-opportunità tagħti ħajtek il-Ġesu. Jew inti qed tara fuq YouTube u Facebook. Nistiednek tiġi għada. Jekk inti minn tiġi għada. Imma jekk inti tixtieq tibda ħajja ġdida llum, idduq l-imħabba tal-Missier. L-imħabba tal-Missier tibda dduqha meta inti tgħid il-Kristu Ġesu jsir is-Sidu Salvatur tiegħek. Għalhekk ħaniedu dit-talba flimkien, kulħadd jgħidha miegħi issa stess. Il-Missier qaddis. Grazzi tal-imħabba kbira li inti urejt li mulejn. Nitolbok illum fejjaq li qalbi. Fejjaq li l-ġrieħi ta' qalbi mulejn. Il-weġġat li jinsofrejt. Abba Missier, għandi bżonnok f'ħajti. Ir-restawrali qalbi u l-identità tiegħi fik bħala iben u bint. Missi qaddis għandi bżonnok. Mingħajrek mina xejn. Ġesu ta' Nazaret. Iben Alla l-ħaj. Nitolbok il-lejla. Aħfil id-nubiti. Aħsilni bid-dem prezzjuż tiegħek. Inti li inti l-ewwel wild fil-kreazzjoni kollha, l-ewwel wieħed li qomt mill-imwiet, u li inti għandek il-post tal-ewwel f'kull ħaġa. Inti wkoll li ħadd il-post tiegħi biex jiena wkoll nieħu il-post tiegħek. Nitolbok il-lejla mulej, fejjaq li qalbi, salvani u imlini bl-Ispiritu Santu. Min qalbi l-lejla niddikjara Ġesu Kristu
Inti li benta l-ħaj, il-mulej tijaj, u inti Alla tijaj. Ejja f'ħajti, poġġi fuq tron ta' ħajti, u salvani mulej. Billum il-qoddim, l-Ispiritu Santu għallimni biex naraf lilek missier qadis bħala l-missier tijaj. U għallimni mulej qadis nirċievi dik l-mħabba tal-missier li inti għandek għalija mulej. Grazzi li smajtni illum jiena tiegħek missier. Nixtieq nitlob issa għalikom aħwa dawk li inkom ġarrejtu feriti, dawk li intom ġarrejtu weġġat f'qalbkom. Halleluja. Biex il-mulej fejjilkom qalbkom u biex intom tibdaw tesperjenzaw l-imħabba tal-missier. Ftakar il-parallel ta' Jakob meta krossja idee fil-leminija tiegħu birek il-dak li ma kienx l-ewwel wild bħali u bħalek. Imma taħ il-barka tal-ewwel wild li rċivejna jiena u inti fi Kristu. Lill-ieħor li kien jirrappreżenta l-Ġesu. Ħan il-ġudizzju li kien ħaqna lilna biex jiena u inti ma neħdux il-ġudizzju. Illum poġġi jdek fuq qalbek u għejd it-talba warajja. Anke inti li inti tissegwi fuq Facebook u YouTube għejd it-talba warajja. Illum issi qadis Ġesu ġi biex jirrevela il-missier. Mulej Ġesu, urini il-missier. Urini l-qalb tal-missier. Ek talbu d-disċipli tijak u inti orejtom il-qalb tal-missier. Illum inħares lejk mulej u nitallem nirċievi l-imħabba tal-missier. L-missier tas-sema mhux irrabjat kontra tiegħi, ma jimħobbni b'imħabba tal-aġeb. Abba missier fejjaq li qalbi. Nixtieq nibda billi naħfer il-missier tad-dinja li weġġani, li naqasni, ma llum ħanażel li nemmen li ma kienx jaf aħjar. Ma kienx jaf aħjar. Minn dak li kien jaf tani. U naħfirlu fejn naqasni mulej. Illum missi qaddis m'għandix skuża għax inti tajtni li maħabba kollha li għandek u poġġejti li f'qalbi. Aziz missier f'isem Ġesu Kristu, fejjaq li l-weġġat ta' qalbi, fejjaq li l-feriti ta' qalbi. U llum irrid nibda nifhem iktar minn qatt qabel li maħabba tiegħek missier lejja. Grazzi tal-li ħabbejtni. Grazzi li ma ċħadtnix u ma abbandonajtni qatt. Illum jiena tiegħek mulej. Bintek. Nsejjaħlek Abba missier. Illum jiena ibnek. Nsejjaħlek Abba missier. Illum nirċiv il-fejqan fej kelli feriti mulej. U grazzi li tfejjaqni. Kull marda assoċjata mal-feriti ta' qalbi mulej Ġesu, illum nirċiv il-fejqan. Fejn jiena ħassejtni orfni. Fejn jiena ħassejtni nieqes mill-imħabba tal-missier. Illum nirċiv il-fejqan u l-imħabba tal-missier f'qalbi. Fejn hemm mulej issues f'ħajti li huma konnessi mal-weġġat li jinsofrejt ta' nuqqas ta' missier, mulej għaddejs illum nirċiv il-fejqan. Naħfer lill-missieri tas-sema tal-art, skużawni, u grazzi li nirċivi l-imħabba tal-missier tas-sema minn flok. Nitolbok Abba missier tas-sema birek il-missieri tal-art. Anka jekk illum m'għadux magħna, mulej grazzi tiegħu u nbirku xorta waħda. U grazzi llum tfejjaqni minn dak kollu li huwa assoċjat f'ħajti
ma' nuqqas tal-imħabba li jien ma rċevejtx. Imma b'abbundanza rċevejt l-imħabba tiegħek Missier. Bil-qawwa ta' Ġesu Kristu u tal-Ispiritu Santu li taħdem fija. Amen, amen, amen. Halleluja. YouTube u Facebook, il-paċi ma'kom, narawkom għada fil-ħodu. Halleluja. Ejjan imu il-mulej.